Ir-reġenerazzjoni li għaddejja ta' ġnien Indipendenza f'Birzebbuġa se tagħti ħajja ġdida lil dan l-ispazju miftuħ b'aktar ħdura, faċilitajiet imtejba u aċċessibilità akbar għal kulħadd. Żaret ix-xogħlijiet li għaddejjin mill-Aġenzija Project Green, il-Ministru responsabbli mill-Ambjent Mirjam Dalli. Preżenti wkoll kien hemm il-kap eżekuttiv ta' Project Green Joseph Kuxkieri u s-sindku ta' Birzebbuġa Scott Camilleri flimkien ma' membri mill-Kunsill Lokali tal-lokalità. Dan il-ġnien ta' 1500 metru kwadru ilu jservi bħala post ta' divertiment għal komunità lokali. Madankollu iż-żona kellha bżonn titjib peress li xi strutturi tagħha kienu qed isiru mhux siguri għal viżaturi. Dan il-ġnien qed jiġi riġenerat b'rampi ġodda għal aktar aċċessibilità, żoni ġodda pavimentati, tinet għaddel, sistemi ġodda ta' irrigazzjoni, siġar u arbuxelli ġodda u titjib ieħor. Il-Ministru Mirjam Dalli spjegat li permezz ta' Project Green u entitajiet oħra il-Gvern qed jimplementa investiment bla preċedent fil-ħolqien ta' spazji miftuħa ġodda fil-komunità kif qed jitjiebu dawk eżistenti. Ġnien l-Indipendenza fil-fatt huwa wieħed mill-proġetti li bħalissa qegħdin naħdmu fuqhom u li rridu nlestu wkoll fix-xhur li ġejjin. Hawnhekk il-xogħol għaddej issa b'ritmu maġġel, kien jirrikjedi ammont ta' pjanar ukoll, imma rajna li noħolqu post li jkun mantenut tajjeb, li jkollu iktar ħdura, iktar greenery u li jkun verament post li jista' jattira lill-komunità ta' Birzebbuġa lejh. Intqal ukoll kif Project Green għaddejja b'diversi proġetti ambjentali f'pajjiżna fosthom it-trasformazzjoni imħabbra dan l-aħħar ta' art li tista' tiġi żviluppata fi spazji miftuħa ġodda għal residenti ta' Ħallija, Ħalluqa, ta' Ġorni f'San Ġirjan u Ħarkirkop. Ix-xogħlijiet preparatorji biex jinfetħu dawn l-ispazji miftuħa għaddejjin ġmielhom.